1366 La tela strappata. Dan huwa dokumentarju prodott minn Rai li rrakkonta s-sigħat bejn il-qtil tal-Maġistrat Giovanni Falcone u l-qtil tal-Maġistrat Paolo Borsellino, żewġ persuni li ħallsu l-aktar prezz qares kontra l-kultura tal-mafja. Dan id-dokumentarju kien ippreżentat f'serata li saret fil-belt ta' Enna f'Sqallija li tat bidu għal sensiela ta' attivitajiet madwar l-Italja fl-20 sena anniversarju mill-qtil ta' Giovanni Falcone u Paolo Borsellino mill-mafja. Fost il-kellima distinti li indirizzaw il-folla kbira li attendiet tal din l-attività flimkien ma' deputat mexxej laburista Angelo Farrugia kien hemm il-professur Giovan Battista Tonna, il-President tal-Assoċjazzjoni Nazzjonali Italjana tal-Maġistratura Calogero Ferrotti, kif ukoll id-Direttur tar-Rai u l-awtur tad-dokumentarju Giancarlo Licata. Angelo Farrugia saħaq li l-ħidba u l-qtil ta' Giovanni Falcone u Paolo Borsellino ħallew sinifikat ukoll f'Malta. Id-deputat mexxej laburista ddeskriva dawn iż-żewġ persuni bħala serji, onesti u ndaf, u għalhekk l-influenza politika kemm leminija kif ukoll xellugija ma kienet se tindaħal fl-ebda moment f'xogħolhom. Angelo Farrugia qal li dawn huma valuri importanti ħafna biex wieħed ikun jista' b'mod liberu jiġġieled il-gwerra kontra l-kriminalità organizzata u kontra l-korruzzjoni politika. Saħaq li wieħed ma jistax jifhem lil Falcone u Borsellino jekk ma jemminx fil-ħtieġa li tinqeret il-korruzzjoni politika. Farrugia qal li wieħed minn dawk li ġġielet il-korruzzjoni kull fejn kien u sebqa' jagħmel dan bi Falcone u Borsellino jibqgħu ta' aspirazzjoni għalih u għal dawk kollha li jridu jgħixu f'soċjetà ġusta. L-attività kienet organizzata mill-Istazzjon Nazzjonali Taljan Rai, mill-Assoċjazzjoni Nazzjonali Maġistrati tal-Italja u mill-Komune ta' Enna.